Huwa l-ewwel sportiv Malti li ġab lejn pajjiżna midalja tad-deheb fil-Logħob tal-Mediterran. Qed nitkellmu dwar William Chetcuti, tiratur żagħżugħ Malti ta' 28 sena li t-tnejn filgħodu ltaqa' mal-Prim Ministru Joseph Muscat f'Kastilja. B'sens ta' kburija Chetcuti wera lill-Prim Ministru l-medalja li kiseb fit-Turkija permezz ta' double trap. It-tiratur u l-Prim Ministru ddiskutew diversi aspetti ta' din id-disciplina sportiva. Fost oħrajn il-Prim Ministru staqsa dwar it-taħriġ li Chetcuti jagħmel ta' kuljum u l-kompetizzjonijiet li jmiss. F'kummenti li ta' wara l-laqa, Chetcuti stqarr li l-fatt li ssieħeb mal-armata ftit ta' xurilu tagħtu sensi kbar ta' disciplina. Mistoqsi x'inhu l-pass li jmiss, Chetcuti stqarr li jixtieq jikkompeti fil-logħob tal-Commonwealth u fl-Olimpjadi. Jiena kull darba ngħid meta rebaħ issa mill-għada tibda taħseb għal kompetizzjonijiet oħra, tibda titrenja, tibda tista' tgħid tagħmel l-affarijiet mill-bidu għal kompetizzjonijiet tibda tipprepara ovvjament issa ġie l-Olimpjadi. Is-sena d-dieħla wkoll hemm il-Commonwealth Games ġewwa Scotland, jiġifieri ħanibdew nitrenjaw għalija wkoll u għal quota place biex forsi nkun nista' nitla' l-Olimpjada tal-Brażil ukoll. Wanju staqsa li t-tiratur Malti x'jaħseb li hemm bżonn isir sabiex aktar atleti Maltin jiksbu riżultati bħal dawn. Aħna għandna bżonn nibdew nemmnu iżjed fina nfusna, ġifieri għax apparti li aħna nieqsin minn ċertu sports u anke tagħna, ġifieri nieqsin minn ċertu finanzi u hekk ħdej pajjiżi oħra, ma jien xorta nemmen li jkun hemm ċans li noqorbu magħhom u jkollna ċans ukoll fejn bħal eżempju rbaħt. Però hemm xi iżjed biex laħħaq ma' dak it-tip ta' livell. William Chetcuti esprima apprezzament tal-interess li dejjem wera l-Prim Ministru fl-isport tal-isparar. Fost oħrajn il-Prim Ministru Joseph Muscat kien żar il-bidnija biex seta' jara b'għajnejh il-ħila kbira li wieħed jeħtieġ sabiex jeċċella f'din id-disciplina.